U iben jinaqdu fit tnejda li tfisser ir-ruħ mifnija tal-poplu kollu li għadda minn sekli sħaħ ta' ħakma dejjem jaqdi u jisefter lil barrani. Il-ġens donnu dara jissilet u jmut tal-ħaddieħor. Huwa poplu li dara l-miżerji, il-ġuħ, il-ħafa u l-mart. Il-ġraja saret martirju sħiħ ta' tbatija dejjima. Il-poplu dara jara l-mewt, dara jitfen il-mejtin tiegħu. Għajjena u bil-ġuħ iġelben id-dmuħ midruba u mittin edin nitfnu lil-mejtin sabina mdejjin rebbieħam ċaħdin mifnija fid-dem taħt it-trab mulidna kemm. Għatuna l-għajxin, radduna l-ħelsin, għatuna